Mindu faqet il-pandemija, il-Gvern Malti investa bil-kbir biex isostni l-ekonomija ta' pajjiżna. Riżultat ta' dan, il-Gvern irreġistra titjib fid-deficit fil-Fond Konsolidat ta' 169 miljun euro fl-ewwel 7 xhur tas-sena meta mqabel mad-deficit ta' sena ilu. Minkejja l-pandemija u restrizzjonijiet biex tiġi kontrollata, it-tul tal-Gvern kien aktar minn 9 biljun euro aqwa mill-istess xhur tal-2020. Fil-waqt li kien hemm xi tnaqqis fit-tul minn liċenzji kif ukoll inqas flus minn grants, it-tul mit-taxxi kiber brata qawwija. Fil-fatt, it-tul mill-VAT żdied b'125 miljun euro. Dak mill-income tax tela b'284 miljun u mill-bolla il-Gvern daħħal 113 miljun euro aktar. Dawn huma monti kbar mhux biss mill-2020 imma sansitru ma aktar milli kien inġabar fl-2019, jiġifieri qabel il-pandemija. Dan jikkonferma li l-qagħda tal-familji u tan-negozji qed tirpilja sew. Mhux biss qed ikunu jistgħu iħallsu lura t-taxxi differiti s-sena li għaddiet, imma sansitra qed iħallsu taxxi aktar minħabba li t-tul tagħhom żdied frott ir-rata tal-kupru tal-ekonomija. Fil-waqt li tħulet jirkupra, prova ta' kemm kien li l-Gvern ma jadottax politika ta' austerità, il-Gvern kompla jżid bil-qawwi l-ispiża biex jagħti aktar riżorsi lis-sistema tas-saħħa pubblika kif ukoll biex isostni l-ekonomija. Tantu hekk li l-ispiża rikurrenti laħqet rekord ta' aktar minn 3 biljun euro fl-ewwel 7 xhur tas-sena. Dan huwa 3 darbiet in-nefqa li kellu l-Gvern fl-istess xhur tal-2009 meta kien affaċċja kriżi ekonomika b'miżuri ta' austerità u billi poġġa l-pis fuq il-familji u n-negozji. U għalhekk li mentri pajjiżna dam snin twali bat il-konsegwenzi tal-kriżi tal-2009, issa diġà qed jirnexxilna nirkupraw mid-daqqa ferm akbar tal-pandemija. L-unika spiża li qed inaqqas il-Gvern hija dik fuq imax fuq dejn pubbliku. Mentri li fl-ewwel 7 xhur tal-2013 kienu ntefqu 131 miljun euro fuq hekk, din is-sena tħallsu 104 miljun. Dan għaliex il-fiduċja qawwija fit-tmexxija fiskali waslet biex il-Gvern jista' jissellef brati inqas. Fl-istess ħin biex jagħti spinta lill-ekonomija u jitkompla l-pjan ambizzjuż ta' investiment infrastrutturali kif ukoll diversi proġetti biex jissaħħaħ is-servizz tas-saħħa, il-Gvern innefaq 323 miljun euro fuq spiża kapitali. Dan huwa 15% aktar mill-ammont minn fuq qabel il-pandemija.